Kollaborazzjoni bejn il-Malta Enterprise u l-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji se twassal għall-ewwel edizzjoni tal-Malta Business Awards li se jsiru fit-28 ta' Ottubru li ġej. F'din is-serata li se ssir f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi se jingħataw il fuq minn 20 premju f'kategoriji differenti bħal startups, l-imprenditorjat femminili, l-apprentistatu, soluzzjonijiet tat tibdil fil-klima u proċessi sostenibbli. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji Abigail Aġus Mamo qalet li n-nominazzjonijiet għal dawn il-premijiet huma diġà miftuħa. Il-Malta Business Awards huma miftuħin u jgħalqu fil-25 ta' Settembru. Wieħed jista' japplika billi jidħol fuq is-sit elettroniku maltabusinessawards.mt u hemmhekk ħajsib 4 kategoriji li taħtom jaqgħu awards differenti imma l-20 award li wieħed jista' jagħżel skont l-interess u l-inizjattiva li jkollu biex jippreżenta fin-negozju tiegħu. L-4 kategoriji huma l-impatt soċjali tal-intrapriża, inizjattivi ekoloġiċi, best in business u l-innovazzjoni u d-diġitalizzazzjoni. Fl-10 ta' Ottubru imbagħad jitħabbru l-finalisti li se jkunu preżenti għas-serata finali ta' 28 ta' Ottubru. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia qal li wieħed mill-għanijiet ta' dawn l-awards huwa li mhux biss l-intrapriżi jiġu premjati, iżda li dawn iservu ta' mudell għal intrapriżi oħra biex itejbu l-operat tagħhom. Qal ukoll li dawn l-awards se jippremjaw lil dawk l-intrapriżi li jbidlu l-operat tagħhom biex ikunu ambjentalment u ekonomikament aktar sostenibbli. U allura il-kollaborazzjoni bejnna u bejn iċ-Chamber of SMEs hija waħda importanti ħafna sabiex ngħaddu messaġġ illi rridu nollu l-standards u fuq kollox nippremjaw il dawk in-negozji illi jagħmlu l-investiment u l-investiment ikun qed itejjeb l-operat tagħhom immanka il-kontribut tagħhom lejn l-ekonomija u lejn is-soċjetà ġenerali. Il-President tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji Paula Bela stqar li dawn l-awards li l-Kamra se torganizza flimkien mal-Malta Enterprise huma ta' onura liha fl-istorja tal-fuq minn 70 sena tagħha għax se joħolqu pjattaforma ta' rikonoxximent li tispira intrapriżi oħrajn. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli faħret ir-reżiljenza tal-intrapriżi u l-investiment tagħhom fis-sostenibilità. L-aħħar xhur żgur li kienu żminijiet ta' sfida għan-negozji tagħna, però f'pajjiżna rajna imprendituri li verament kienu reżiljenti li minkejja l-isfida li teżisti internazzjonalment, grazzi wkoll għall-għajnuna tal-Gvern, raw li f'dawn iż-żminijiet ikunu qegħdin jinvestu biex ikunu aktar sostenibbli ambjentalment, aktar sostenibbli ekonomikament imma anki soċjalment. U allura lil dawn in-negozji rridu li nippremjawhom u rridu li nuru l-eżempju tajjeb tagħhom lil negozji oħra li jiena konvinta jistgħu kapaċi jimxu fil-passi tagħhom.